Waqt laqa fid-dar ċentrali kienu bisftit il-minuti dedikati mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi għall-kriżi politika ġdida li l-gvern tiegħu qed jerġa' jħabbad wiċċu magħha. Gonzi saħaq li d-deċiżjoni tal-eżekuttiv li jikkundanna lill-Franco De Bono, Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet tirrifletti dak li qal huwa. Ħa niftehmu sew, l-eżekuttiv tal-partit tkellem minnu responsabbli għal dak li seħ sija għar-riżenja tal-Ministru Mifsud Bonnici. Kif ukoll għal dak li seħ nhar it-tnejn li għaddew l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista tkellem ċar u tkellem b'mod unanimu u rrispekkja dak li jiena qed. Il-Prim Ministru ddeskriva dak li għex fil-Parlament bħala esperjenza terribli u żied li dawk li kkawżaw dan iridu jġorru l-konsegwenzi. Għax dak li għex fil-Parlament it-nhar it-tnejn tal-ġimgħa li għaddiet bħalma dak li għex fil-Parlament ġimgħa tgħid qabel. Kienet esperjenza terribli, terribli. Imma kif dejjem għad, minnu kawża ta' dak kollu jerfa' l-konsegwenzi ta' dak kollu. Skont il-Prim Ministru iżda vot fil-Parlament jittieħed u jgħaddi, mhux bħal esperjenza ma' Maria Hamet li rebħet il-kompetizzjoni tal-Prime Minister for a Day. Wara kollox, l-affarijiet l-oħrajn jispiċċaw, vot tal-Parlament jittieħed, l-għada tqum u kif għamilt ma' Maria, komplejna l-ġurnata. Hamet kienet l-unika persuna li tħallit titkellem mill-udjenza preżenti, mill-Prim Ministru jgħid li kulħadd seta' jistaqsi permezz tal-internet. Kunsilier tagħna tal-Partit Nazzjonalista fin-naħa t'isfel ta' Malta jismu Jesmond Muljet, kunsilier, mhux il-membru parlamentari. Il-Prim Ministru ammetta li fl-aħħar jiem kien diffiċli għalih li jkompli ffukat bir-rutina tas-soltu wara dak li ġara fil-Parlament. Għadha ta' esperjenza bħal di, tridu tifhmu x'jfisser. Li Prim Ministru jgħaddi minn dak l-esperjenza u l-għada irid jgħix ir-rutina ta' kuljum ta' xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar tiddependi u taqa' fuq spallejja bħala Prim Ministru. Wara d-diskors One News ipprova jieħu l-kummenti tal-Prim Ministru. Iżda biex jevita d-domandi ta' One News, Lorenz Gonzi miflok ħareġ mill-bib prinċipali tad-dar ċentrali, kif jiġri normalment, ħareġ mill-bib li jinsab fuq in-naħa ta' wara tad-dar ċentrali.